Għal darb'oħra l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista reġgħu inqabdu mingħajr dettalji meta mitluba jispjegaw dak li qed jgħidu li se jagħmlu jekk ikunu fil-gvern. Il-kandidata nazzjonalista Janice Ketkuti li l-kap nazzjonalista Bernard Grech poġġiha biex tmexxi l-PN Greens ma kienx taf id-dettalji dwar waħda mill-ftit wedi ambjentali li jagħmel il-Partit Nazzjonalista, dik li tinxtara art f'Ħondoq ir-Rummin mill-privat. 3 xhur wara li Bernard Grech qal li ser jixtri l-art privata f'Ħondoq ir-Rummin, il-Partit Nazzjonalista għadu lanqas jaf kemm tiswa u meta ġiet mistoqsija direttament Ketkuti ma kienx taf iċ-ċifri. Ovvjament il-kalkoli jsiru dejjem, hemm board appożitament li joħsib dan kollu. Kemm tiġi tiswa kieku? Mhux kwistjoni nitkellem miegħek hawnhekk, il-board ovvjament għandu l-figuri li jistgħu. Għaliex ma titkellimx miegħi hawnhekk, mhux media għandi dritt. Illum ħsib taka tiġi tistaqsini jiena bħala PN Greens. Għandi dritt nagħmellek il-mistoqsijiet li rrid naħseb le. Ovvjament, għalhekk kont qed inwieġbek fil-fatt. F'Ġunju li għadda Bernard Grech kien qal li se jixtri Ħondoq ir-Rummin għax xi ħadd kiteb dan u Dlong qal li jixtri l-post. Dan għalkemm anke hu ma qalx kemm tiswa l-art. Wettu li se tixtru l-art tal-Ħondoq. Taf tgħidli kemm tiswa? Irridu nagħtuha lura lill-poplu, il-poplu aħna għandu il-prijorità tagħna, is-saħħa tal-poplu. Kemm tiswa tinsaqsi? Kwalità tal-ħajja. Tiġi ma tafx kemm tiswa. Tiġi kalkulata. Jekk wieħed nimmaġina li mhux flajru jien, naħseb nimmaġina tagħmel costing sewwel imbagħad wieħed, mhux hekk minn ewwel id-dinja li meta tagħmel wieħed tkun taf kemm tiswa. Nagħmlu wieħed nkunu nafu x'qegħdin ngħidu. Insellimlek. Tkun taf x'ettajt qas taf kemm hi. Nkunu nafu x'qegħdin ngħidu Colin. Pero dakinhar Bernard Grech laqqat il-kritika, mhux biss għax ma kienx jaf kemm tiswa, iżda wkoll għax ċertu żvilupp fuq dik l-art sar possibbli kawża tal-bidla fil-pjani lokali tal-2006. Kien gvern nazzjonalista li għamel dik l-art tiswa l-miljuni u li fija seta' jsir ċertu żvilupp. Il-Partit Laburista dejjem iddikjara li hu kontra l-iżvilupp fuq Ħondoq ir-Rummin anke bir-rappreżentanti lokali tiegħu. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista għadu sa issa jiddefendi d-deċiżjoni tal-pjani lokali tal-2006. Bernard Grech qal li kienu tajbin taqbel. Iva jiena kont dejn il-kap meta qal dan. Wieħed mill-arkitetti wara t-tibdil fil-pjani lokali li rat medda ta' art kbira daqs is-siġġiewi kollu tingħata għall-iżvilupp kien ħadd ħlief Rej Bezzina li t-leminija ta' Bernard Grech u l-pont bejn it-tmexxija tal-partit u l-establishment nazzjonalista.